Għal darbohra l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Standard & Poor's ikkonfermat ir-rating pożittiv ta' Malta kif ukoll il-prospetti stabbli għall-ekonomija ta' pajjiżna. Dawn fil-waqt li diversi pajjiżi Ewropej oħra fosthom Franza, l-Slovakkja u l-Belġju raw nuqqas fir-rating tagħhom mill-istess aġenziji internazzjonali. Matul il-ġimgħa li fiha beda r-raba' mandat ta' Gvern Laburista, Malta rċevit diversi konfermi pożittivi dwar il-qagħda ekonomika tagħha. Il-Kummissjoni Ewropea konfermat li Malta laħqet il-miri fiskali qabel iż-żmien u li d-deficit tal-pajjiż mistenni jkompli jonqos fis-snin li ġejjin. Il-Eurostat irrapportat ukoll li Malta kellha l-ogħla rata ta' tkabbir ekonomiku fiż-żona euro, kif ukoll l-akbar titjib fl-Ewropa fir-rata taż-żgħażagħ li jkomplu l-istudji tagħhom wara l-età obbligatorja ta' 16-il sena. Standard & Poor's saħqet li l-prospetti ta' Malta jibqgħu stabbli anke f'nofs sfidi ġeopolitiċi internazzjonali. Fir-rapport tagħha l-Aġenzija rrimarkat ukoll li l-qatt fl-Iżvezja baqa' elevat b'aktar minn 8% aktar mid-doppju ta' dak ta' Malta. Intqal ukoll li hemm inċertezza ekonomika marbuta ma' tensjonijiet ġeopolitiċi u proċessi elettorali f'diversi pajjiżi. L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali li indipendenti u ma tħares lejn wiċħat ma ħassitx ħtieġa ta' reviżjoni negattiva għal Malta, filwaqt li istituzzjonijiet oħra inkluż il-Fond Monetarju Internazzjonali komplew juru fiduċja fil-qagħda ekonomika ta' pajjiżna. Fil-fatt, aktar kmieni din is-sena, l-IMF saħaq li se jnaqqas il-frekwenza tas-sorveljanza ekonomika minn kull sena għal kull sentejn bħala sinjal ta' fiduċja fil-prestazzjoni fiskali tagħha. L-analisti indikaw ukoll li t-titjib fil-finanzi pubbliċi poġġa lil pajjiż pożizzjoni b'saħħitha b'stabilità li tippermetti lil gvern jirrispondi aħjar għall-inċertezza globali. Brabta ma' din l-aħbar irreaġixxa l-Prim Ministru Robert Abela fuq il-midja soċjali fejn qal li dan huwa riżultat ieħor tajjeb għal pajjiżna. Sostna li din l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali tat rating b'saħħtu lil pajjiżna għax jemmnu li l-amministrazzjoni l-ġdida se tkompli tipprioritizza l-protezzjoni tal-familji u n-negozji mill-effetti ta' tnaqqis fit-tkabbir ekonomiku globali.